One News staqsa lill-Partitarji Nazzjonalisti x'jaħsbu dwar id-dikjarazzjonijiet li għamlu fl-aħħar sigħat id-Deputati Nazzjonalisti Robert Arrigo u Jesmint Muljet. Kien hemm min ma kienx jaf iwieġeb. Inti taqbel ma daw id-dikjarazzjonijiet li mhux b'saħħtu dan il-gvern? Taqbel jew le, Sinjura? Inti tagħmel inti. Robert Arrigo qal fuq ġurnal lokali. Kommentax ta' ħin. Morru l-palazz tal-ġiġ. Sorry? Morru l-palazz tal-ġiġ. Inti taqbel ma daw id-dikjarazzjonijiet? Saqsil arriva. All right, imma inti m'għandekx opinjoni taħseb li dan il-gvern huwa ħelti? Ma nafx. Sex Robert Arrigo affarjaħ. Minnaħ l-oħra kien hemm matta partitarji li kellhom kliem dispreġattiv dwar id-deputati Jesmint Muljet, Robert Arrigo u Franco De Bono. Spiċċuti. Dak spiċċuti, signorin. Jesmint Muljet irid jidher bħal ieħor De Bono. Għajdulhom jwarbunna minn nofs. Għax ħadd ieħor jgħid affarijiet li mhux minnhom. Issa dak jaraħu. Oħrajn kellhom biss kliem ta' tifħir lejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Jiena ejwa l-gvern hawn ix-xogħol għan-nies kulħadd jaqla lejra. Mhux b'saħħtu. Għasamulu b'saħħtu iktar minnu. Inti taqbel? Għasu konna bħalu ħejdlu. Il-għonna t-ċajta qiegħda. Kreazzjonijiet huma. Alla ħares ma jkunx dak gvern għalina għax kieku l-bambin biss jaf fiex qegħdin. Jiena nazzjonalista u gvern sinċera għandna onest u rriduh li jkompli jgverna għal 5 snin li ġejjin. Fejn joqgħod Gonza ma joqgħod ħadd.